Il-kommenti tuna idejat aħna qegħdin hawnhekk biex inkunu nistgħu nwasslu messaġġ biex ngħixu ħajja aħjar aktar b'saħħitna. L-enerġiji ma jonqsux u bħal dejjem nilqgħu magħna l-Alfred Difesa. Kif inti? Jien ftit enerġija llum, għax għandi bżonn. Għandi bżonn għax kelli ġimgħa qiebsa. Faġir dejjem. Hello. Kif inti? Jiena ħossni tajjeb. Illum ġejt ftit kmieni jew qed nosserva. Kem tagħmel xogħol sabiħ inti, kemm għandek għajnuna minn Claire, minn Adrian u l-kameramen, kulħadd qiegħed attent fuq xogħlu. Taf kulha waħda, hekk proprju. Ma ridx ninsa illi aħna jkun hawn nies illi hawnhekk ma jidrux. Vera, il-kameramen, kultant nisma ftit il-Viktor għax leħnu għalha jbierek għandna baritonu hawnhekk. Però vera, happy crew. Le għandek organizzazzjoni. Direttur kalm, perfezzjonist. Ma nista' ngħid xejn ta' vera like dejjem preparat, grazzi lil Ruben li dejjem jiddeliġi dan il-programm. Kenet li jeddizzjaw nażlu l-mużika apposta għal xil-pieċa ġiedu jiġu parti ħaj tiskanta kemm ikun hemm. Għandek good feng shui, għandek armonija sew fis-sistema. Il-pendlu ċekkajtullu ma' il-dejjem li ċekkja jien. Illum jgħid tkalmi ma' jidri. Eggedna l fejn iżdodu. Insomma, intant. Mela, magħna hawnhekk għandna lil Ellen. Ellen illi ħareġ bidejha sabiħa hemm ġim illi hemm attfal apposta, apparti minn hekk ukoll għallew diżabilità. Silvio kien fil-programm tagħna parteċipant mill-grupp ta' qabel u ma nistax nibdew is-suġġett milli bħal dejjem nagħmlu ftit momenti kwieti. Noqogħdu ftit momenti kwieti, iva. Illum se nitkellmu dwar meta familja tkun qed tistenna tarbija kemm ikun hemm ħafna tensjoni, naraw kux tifel jew tifla min ikun. Però meta titwielet ara x'fer ħiġġib fil-familja. L-enerġiji ta' trabi ta' tfal huma differenti minn dawk tal-adulti, Alfred? L-enerġiji huma kollha l-istess li hemm differenti huwa li t-tfal huma iktar sensittivi. Per eżempju, meta għandek tarbija li kienet ġol-ġuf għal ċertu żmien, meta titwielet il-ħsejjes iskunu ishom splużjonijiet. L-istess id-dawl. Allora l-importanti li meta jitwildu, titwilet tarbija, min ikun qed jassisti joqda xej kwiet, joqda xej kalm, ma jpalla żejjed, ma jħallix ħafna dwar għaddejjin apposta, għaliex it-tfal huma sensittivi ħafna. U allura l-enerġiji u l-enerġiji jaffetruhom ħafna, iktar mill-kbar. Għaliex il-kbar ikunu draw, ikunu irranġaw l-immune system tagħhom skont iċ-ċirkustanzi li tkunu fihom. Allora il-kbar l-enerġiji imma it-tfal, per każu jiena jiddispjaċini nara ħafna tfal jiġu jagħmlulhom label ADHD jew hekk isi. Hemmhekk jaħassra u jista' jkun sempliċi xi ħaġa mid-dar. Għazu, għaw kodba jajdu l-ek, is your house making you sick? Are you sleeping in a safe place? Iġivi, id-dar tista tejnek biex tkun aħjar u tista tejnek biex tkun ar. Allura l-enerġiji jilabu ħafna, jilabu fattur kbir. Għaliex meta bniedem ma jħossux at home, meta bniedem ma jkunx kwiet id-dar, rilassat, allura ħajoħloq program f'moħħu. Ħanġib l-eżempju, ma nafx kemm għandi ħin, imma per każu
immaġina mara tad-dar li di toħloq program f'moħħa li nhar terba ħadd naddaf. U da program jikber. Mela x'jiġri li wara ċertu żmien li toħloq da program f'moħħa li tiftaħ relazzjoni ma' da program, jekk raġel irid jibqa' qiegħed ftit ħadd irrabja miegħu. Jekk raġel jiġi d-dar f'nofs il-ġurnata, għaliex għax ħajtelli fil-program. Mela l-bniedem x'qed jiġrilu, l-bniedem huwa skjaf ta' program. Għalhekk mbagħad ir-raġel x'jagħmel joħloq program ieħor, jibda jixrob, jew jitfa' l-attenzjoni tiegħu kollha fuq ix-xogħol. Alla x'jiġri mbagħad li għandek nies joqogħdu fl-istess dar, imma l-moħħ u l-qalb mhumiex flimkien. U kemm hawn nies qegħdin f'din is-sitwazzjoni. Pegażu ħa nġibu eżempju xi ħaġa li qed tiġi bħalissa. Bniedem kap ta' pajjiż, suppost qed jgħin in-nies imma x'għandu programm. U rabat qalbu miegħu qed joqtol in-nies tiegħu stess. Qed tibgħu biex jagħmel bniedem, jiġri bniedem joħloq ċertu programmi li iwasluh biex imur kontra dak li beda bih fil-bidu. U il-feng shui din tip ta' l-enerġija u li titgħallem fuq l-ispazju jgħinek biex inti tkun attenti iktar, tkun aware iktar u kultant tagħti servis il-moħħok għaliex il-karozza ntuha servis imma il-moħħ aħna x'servis intuh. Nagħmlu l-programmi, nidħlu fid-dar. U nibqgħu wara dak il-programmi seda wara seda. U ħaġa oħra li xtaqtek issemmi, it-tfal illum mela kif għedna nomet mela għandhom l-iskola, għandhom xi privatijiet, ħafna homework, imma narawhom ħafna jilagħbu jew inkella quddiem il-computer. Dawk l-enerġiji ta' dawn l-affarijiet. X'qed iħallu effett fuq it-tfal? Dawk l-enerġiji huma radiation, radjazzjoni li llum ma tistax tevithom, ma tistax tevithom għax illum ġejna f'sistema teknoloġika, wifi, computer, television. Fil-fatt fuq il-film li għamilna bdejt ngħid li t-televizjoni jista' jlikja ċirurġija li ma qabilek tħalli t-tifel viċin. Għax imbagħad taffetwa l-moħħu, taffetwa l-għajnejh, il-baby, it-tifel. Alla wieħed irid joqgħod attent. Bħal meta jkollok ċertu affarijiet, ċertu mobiles f'idej it-tfal, jew ma qabilek tħallihom għaliex jagħmluhom ħafna ħsara. Għax it-tfal tant huma sensittivi li jixorbu. Elin, mo Silvio, l-kommenti tagħkom tingħaqdu magħna. Hekk tinduna li pereżempju meta tara l-ġenituri ma' tfal, tinduna perżempju bil-mod kif jaġixxu, jekk hemmx armonija, jew le il-mod kif il-ġenituri jkunu qed ikellmu, jew il-mod kif jieħdu interess, x'qed jagħmlu tfal tagħhom. Tfal huma mera tal-ġenituri. Eżatt, mera. Kif il-ġenitur ġipruħu, it-tifel huwa għandek fejn għandek l-iktar ċans li se jassorbi, kemm tajjeb kif ukoll ħażin, tamm ikun aħna. Il-ġenituri huma l-heroes tagħna. Fejna missieri jiena huma l-eroj tiegħi, jiġri kemm jista' jkun. U peress tqatta' ħafna ħin iktar meta tkun se tqatta' ħafna ħin mal-ġenituri, inti qed tassorbi dak kollu li qed. Eżatt. Nżaw kelma gravi. Jagħmel sens ħafna għaliex it-tfal qishom juru s-subconscious tal-ġenituri. Fil-fatt bil-Malti għandna statement, it-tfal jikxfu l-ewwel. Għaliex għax it-tfal il-subconscious tagħna, dak li aħna naħbu għall-qudiem in-nies. Jitfal jruh. Għax hu monesti. Silvio, il-kummenti tiegħek kien għandek it-tfal ukoll. Bla dubju. Jiena naħseb li din irridu nelbuha permezz tar-relazzjoni tagħna ma' tfal. Ħafna drabi kulħadd impenjat fl-affarijiet tiegħu, forsi tfal l-iktar li jbagħtu, fis-sens li tfal qegħdin hemm bilaċċ għall-ispazju tagħhom u naħseb dik xi ħaġa. Li jiena għalmenu nħossa ħafna, ġifieri meta tiġi ġimgħa fejn għax xogħol jew nkun impenjat ħafna iktar. Eħe, tfal jitrażmettulek b'mod dirett u ċar isma trascurajtna. Ġifieri. Qed tgħid ħafna sens peżażu nosserva mara li għandha baby, dak kiber għandu sentej, u sejbu dak mhu għax xogħol. It-tifel jieħu xokk mhux talli jommu tmur għax-xogħol, talli moħħa jiġi riġidu għax hija suġġetta għall-pjan, għall-ħin, bil-fors irdu mmorru fit-tali-ħin. U l-baby josservadi u joħloq ħafna problemi. U ma jindunawx, u kif attinti, x'jiġri, ir-relazzjoni tal-omm tmur iktar lejh xogħol milli lejh baby. U hekk bdejna li għandna aħna noħolqu ħafna relazzjonijiet. X'inhu mal-punti biex nikkonkludu, punti li għandhom il-ġenituri iżommu
għal-lidom. Il-ponti huma interessanti, kull ma jgħallu ġenituri hija ikunu ewwel tal-mument. Aħna tlifniħ il-preżent. Aħna nkollu noħolmu, nkollu naħsbu fuq the next activity. Irridu meta immorru dar, it-tfal inħarsu lihom fil-mument. Dan huwa suġġett li hemm bżonn jiġi mgħallem mhux għat-tfal għal kulħadd. Għaliex jekk inti moħħok mhux maqut ma' qalbek, jekk inti l-attenzjoni m'intix kapaċi ttieha ħlifal xi film jew xi DVD li jaħlilek iż-żmien, l-imbagħad tmur il-qudies toqgħod taħseb fuqu u m'intix il-qudies, hekk qed jiġi fil-moħħ. Allora il-moħħ irid il-bniedem jippratika. Because hemm ċertu exercises. Jipprattika kif jaqgħad is-sensi, għax dik il-feng shui hija fuq l-elementi u fuq is-sensi. U meta inti jkollok ċertu armonija fid-dar li inti jkollok ċertu spazju, inti tħossok aħjar. U hekk tħossok aħjar, meta qed ikellmek it-tifel qed tagħti każ. Immaġina l-mara tissajjar, ir-raġel qed jaqra l-gazzetta. It-tfal minn ma jinħaseb, minn qed jara t-televiżjoni. Televiżjoni hemm kollu. Ġeġbiġija. U m'hemmx armonija. U t-tfal jitilgħu il-ħajja għalihom hija hekk. Eżatt. Hekk jitilgħu. Grazzi bħal dejjem, grazzi Ellen, grazzi wkoll Silvio li jiena qattu magħna fil-diskussjonijiet. Il-programm kultant ikun li jkun itwal imma tiskanta kemm imma dinġi ta' mal-ħin. Ejdu jinta nafti ċans imma ejdu. Skużi. Ejdu jinta nafti ċans. Le ma nistax. Il-ħin jgħidu. Għalas kull program fuq il-wan, kulħadd idum 5 minutes iktar għax ikun ispiċċa iktar tarna. Irrid infakkar it-telespettaturi li nata tlieta f'nofs il-lej fuq il-wan radio minn jiet jista' jċempilli nagħtu numbers daħlin. Bejn nofs il-lej sa tgħidha f'lul. Ikun iktar ħin hekk tibdu ċans. Eżatt. Grazzi ħafna. Ilkom, aħna se ngħaddu kif bdajtuna issa.